il-Yacht Marina dejjem kien il-pivotal role. Jiġifieri importanti li kellhom il-Yacht Marina għax itħallilhom intrajtu u mingħajr il-Yacht Marina it's doomed. Għandi hawnhekk miktub. Tajjeb, dik kan naslu għaliex, dik qed biżmien din l-applikazzjoni komplet tinbidel ma' żmien, titranġa malanijiet biex forsi jgħaddi dal-permess, insomma, fl-aħħar mill-aħħar. Dam id-daqshekk, John. Dam id-daqshekk għax sar minn kollox, u ngħid b'responsabilità, sar minn kollox, minn kull aspett biex jien xi darba nisparixxi, fis-sens mhux joqtuni hawnhekk ta'. Nisparixxi mix-xena, forsi ma nitlax bħala sindku, jew jippruvaw iċċabsuni b'xi ħaġa u ma jkollhomx min jofqilhom. Imma għal grazzja tal-Alla ma tajx qalbi. Ġieli għaddilek minn moħħok li ċedi? Assolutament le, batejt, imma x'in rajt, darba minnhom kont qiegħed naħsibha noħroġ jew le. Mbagħad kellemt ma' professur li dan huwa Meta? Forsi l-aħħar elezzjoni kienet. Kont qed naħsibha għax xintara għaliex ħsibtek. Nara Salek il-mikrofon. Nara nies mill-partit tiegħi stess, mill-kumitat tal-partit tiegħi stess, għamlu minn kollox biex ma nitlax, għallewni mill-kumitat tal-Labor tal-Qala, u tajt jien x'għamiltilhom. Imma mbagħad ir-risposta ħadu John. Għalfejn ma kienu x'kien il-motivazzjoni tagħhom biex jagħmlu dak il-bsaten fir-roti? Jien naf x'in il-motivazzjoni tagħhom. Il-politika ma tafx kif inhi. Ma Jiena minn x'ħan nispekula x'kienet il-motivazzjoni tagħhom. Biss dak ġara, u mbagħad kont qiegħed naħsibha, tkellemt ma' dan il-professur, qalli Pawl oħroġ, għaliex ma toħroġx int, qalli l-għada għandhom ħila jagħtuh il-permess. Qallu mbagħad x'jgħidu Pawlu ħareġ u taw il-permess. U jivvintaw xi storja li tawni xi somma flus. Allura qalli oħroġ, u fil-fatt għatlu taħċi xin-nizlu ismi. Għallu li għalli nizla Pawlu Taħondo. U għalek minn dakinari la minn l-ħar elezzjoni. Mela, tlaqna?